Billi tadda imma regali waqt siftek jibqaw hemm is-sena kollha, jiġifieri jidħlu jikkompetu għaliex dawk ir-rigali huma kollha likom. Nisperaw li qegħdin tagħtu każi kif qed jagħmel Rocco Xroco jagħti każi ħafna. Tafa' bil-qiegħda u qed jismani u jagħti każi ħafna. U mbagħad jintelaq dik in-naqra, taf kif? Għax hawnhekk kamlu tiegħu. Wara li ma nitkellimx. Mela, għax is-soltu meta jkun hekk, meta jkun id-dar. U jkun intefa u jisma leħne xina nolna għal-vuċi, jħares li jtipo għatu jgħafint. Ma għolek jkun nitkellem, alright? Mela, ħan l-qamija jissa l-din partikolari ta' fuqa l-lum il-ġurnata, apparti mill-kantu kol, għanda professjoni, professjoni li taħdem ħafna li għasin. Jura, t-meħba l-Lynn Chircop, Lynn Faure, insomma, damana, kif aħna? Grazzi. Kif inti? Sena tajba. Tantiħor, għan t-kelbu fuq rezoluzzjon, t-sisi ġinnaħa. Mela, le? Għarrajt, għandi, għandi la. Jina jaffaxin, għani Rocco. Eħe? I mean. Kulħat tek jgħaj. Din is-sena nixtieq naħseb se nagħmlu l-idolu tiegħi. Inħares le, rilassa. Ġi xommu, kara, xkull min jitħol għalek, xommu l-ewel. Probabli t-xom il-Sputnik, jew il-Tobi. Eħ, xinti għandek, u għor. Tnej għandek. Sputnik. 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 Ġej mil-qamar. Eħe. Fejn ixtieq inkunin ħafna drabi. Eħ, għaw ħafna li s-kunu BMM. Għax da konna meta ġib. Ftit qabel ma ġibni rajna cartoons. U kienu klib. Li jinqabdu ġo xatil, space xatil, u jitilaw, u għahda minnom jgħu Sputnik. U Tobi unplanned kien, ma kienx pjanat fil-familja. Morna għal-asfur u ġejna kelb. Tara, tiftaħlu xidjat il-ġoz ma raġbu jħed ħanibqaw. Dak, mela, ħassasik mistoqsijana, għara kif inti fuq Antonio Bandera, tissa, ma naw? Fimni, naqra dak il-naqra ek, look. Deep. Jo, xbok, sta kibber u kol, tamma. Kibber, kibber. Imma, baqa sabiħ. Onestament, għat ma kelli dik l-attraction, per eżempju. Mela, għalli. Għalli, raġel ma jħallinix, tifem, allora, ma ta' nisċasna. Għalli, fuwem, kax inkellant, fuwan u bat. Mela, ħansa zik dil-mistoqsija fuqu, fuq Antonio Banderas, għalli xjerġa l-ura ta' kull sena lejn Malaga. Art Welidu. Għalfej. Għalfej. Titqo għaw, li Malaga. Ħafna jmorru ġie destinazzjoni ta' fitxu għaw kol in-nies ġewwa Spanja. Mela, minħabba il-Karnival ta' Malaga, minħabba l-ġimgħa mqazza ta' Malaga, jew minħabba l-ewwel tas-sena ta' Malaga. Malaga, Malaga, Settimana Santa, jiċċelebraw Spanja kif taf? Ġimgħa mqazza? Proset! Minħabba l-ġimgħa mqazza! Tiskanta fadalla ma tasal. Min nixtieq iltaqa' ma' Antonio Banderas jista' jmur Malaga fil-ġimgħa mqazza għaliex ikun kull sena hemmhekk biex jerġa' jsegwi. Beda jogħġobni. Eħe? L-imtrid tan-nisew tal-irġiel. Neħu tiegħu hu issa. Tal-irġiel? Mhux hekk. Tieħu rajta, mela, ma nafx jekk trid forsi fuqha. Forsi. Għax għalhekk insaqsu għam aħna. Sabiha. Ok, mela din hija tiegħek, issa mbagħad intuwilek wara. Hija proprju The King of Seduction by Antonio Banderas. Titolbok tiġi ħdejja. Madam. Thank you. Isman, għaliex għandi ħafna xi nsaqsik imma l-2019 kif kienet overall hekk fuq kollox. Tajba, tajba. Tajba? Eħe. Naħseb li kelli ħafna changes, kelli ħafna tibdil tkun ippjanajt mod u tagħmel mod ieħor. Jiena m'iniex persuna li nħobb nippjana fit-tul. Għaliex nimxi ħafna fuq il-bżonnijiet tal-oħrajn. Ta' dak il-ħin ukoll. Eħe, u nippjana around l-eżiġenzi tan-nies ta' madwari. Ħafna jaraw li forsi huwa mhux tajjeb għax ma tkunx qed taħseb fik innifsek u forsi tħallilek innifsek l-aħħar fil-lista dejjem. Imma inħobb li xi ħaġa li tieni sodisfazzjon alla volja nibda ngħid kelli pjanat mod u għamilt mod ieħor. Meta kont iżgħar forsi kont ngħid imma ma doffi kif irnexxieli ma niddevja daqshekk. Illum I embraced it u għarafta li hija karatteristika tiegħi. Kemm mi sabiħa di, kemm toġobni li xi kultant darba rajt, ma nafx minn kien qala, dak li taħseb li hu difett huwa l-preġu tiegħek. U ħorġu. Fil-fatt. Tiddejjaqx taf kif iżommu għalik jew taħseb li dak isma' dak huwa d-difett tiegħek x'in ngħid ħafna. Imma fil-verità
Mdan l-najt ħafna xet namel daċxon. Eżat, per eżempju, ma tajaj li r-raġel jisek ċawla, najdu mela jammuru sawdex ta' ċawla, u nir-rilassaw, per eżempju, jtini daċxie ispirazzjoni, għax nkunet najt ħafna b-fari. Le, sir, din is-sena, eħe, għamilt ħafna tibdil intern, tibdil tijaj n-nifsi, u ma ta' nġder, pero minn ikun madwar irani li nbdilt. U nħossa pozittiva. Fil-verità ma nbdilx. Kif qed ngħidlek, aċċettajt li n-nifsi kif jien. Kif int. Kemm ġew sabiħa fejn? Ħafna, ħafna. U irrealizzajt li forsi. Li qatt mutart. Ta' madwari u nies ġodda li jiltaqgħu miegħi. Ilhom jafuni kif jien. Imma jien qatt ma ċċettajta ċertu affarijiet isni. Dejjem irid ngħid imma ħa ngħid kelma nieqsa. Jew ħa ma nkunx daqshekk determinata fuq dan il-punt. Jew ħa ma ssirx issa, ħa nistenna. Le, jekk fit-tfil żgur nagħmel issa. Jekk mhu ħa nolqot il-ħadd b'mod negattiv. Issir, qed tifhem, jiġifieri. Naqbel perfettament. Waħda mir-reżoluzzjonijiet li għamlet Lynn. Għal din is-sena din fjer 2020 2020 hija. Proprju naħseb din ta' li kull opportunità kull oppożizzjoni li jkollok fil-ħajja toħodha bħal opportunità. Imma naf li kellek oħra. Oħra? Li ma tkollx kannoli. Kannoli. Ngħidlek, id-donuts qatajthom. Ħana, le, minn is-sena nagħmilha rezoluzzjoni għax naf li mhux sens omma. Uwija, massa, ġifieri, għadna l-erba' jum tax-xahar tajja nhar s'issa ħadd kannoli jew le? Alright. Naqri nqas krema, ssirt inħallilu naqra l-krema barra, ma nħuġ il-korona kollha dak li ddajja minnu. Mela waqgħet għal jadi. Ma nistax nikdeb. Hemm affarijiet oħra x'issa żomm. Isma, ne jammurru fuq it-tifla tiegħek Lizzy li tara ħafna lilek fija. Eżaġerat. Ux. Eżaġerat. Miskina, eżaġerat. Għalix miskina, le. Le, per eżempju, ħafna meta nkunu għedin jina wi u jow jini u Antwan. Kemm tiġbaħ l-Antwan, di t-tifla ta' Antwan, anka bil-kara trup kollox. Imma mbagħad tkun qed tagħmel xi affarijiet u jew tkun qed targumenta ma' Antwan jew mhux targumenta jiġġieldu ta' għax ma jtukx pjaċi għax jaqblu f'kollox. Vera certa. M'hemmx daqsxejn spark għax taf id-dur miegħu u sew u tħollu, ġifieri. Però għandha wej kif mbagħad miegħi toħroġ karatru ieħor, toħroġ lat ieħor li jogħġobni fiha ħafna. Ħall? Bħal li ma toqgħodx missa toqgħod għal xi ħaġa li ngħidilha pereżempju mingħajr ma tkun irraġunata jew mingħajr ma tagħtilok li jinowi jekk pereżempju dejqita turini u nirraġunawha. Missa tħallini pereżempju ninkwieta li forsi għollej daqxejn leħni, forsi kon daqxejn iktar stretta, forsi kon tajjena u ċertu affarijiet ma stajċ nagħmilhom. Missa tħalli għaddejja, se tagħmel mezz li tiddialoga anke bħalsa. Ħafna, ħafna. Tinkwieta, imma tiddialoga taf kif. Rocco, hello, hello. Għax hemm li hemm wara. Sorry, waqqaftek. Daqla l-arm ukoll u għandna mistoqsija minn anti residenti tagħna. X'mort tagħmel? Il-wara nofsinhar it-tajjeb. Lilek ukoll. Inti dejjem kont open ħafna fuq bosta affarijiet għaddejjem f'ħajtek. Però mbagħad ir-raġel qisu l-kontra u bilkemm naraw fuq televiżjoni, dan għaliex? Ma naħsibx li ħadd ara. Ir-raġel huwa l-bastun litteralment. Però qabel pereżempju kont ngħidu ejja miegħi għax tstidnuna u flimkien. Illum aċċettajta. U mindu aċċettajta isu tranquillizza iktar ruħu u qed jagħmel affarijiet li jħobb jagħmlu u jiena nagħmel l-affarijiet li jiena komda nagħmel jien. Qabel konna nkunu ħafna flimkien u ndoqqu flimkien u naħdmu flimkien, allura kien ikollu isu jien noqgħod
għall-affarijiet li ma joġbux lilu, u joqgħod għall-affarijiet li ma tantx joġbu lili. Joġbu, jew forsi ma. Isek mod naturali. Tiġi isek ma tittollerhomx. Però għax kon ngħidlu ma kif jista' jkun? Baż speċi x'ha jiġri billi tpoġġi ħdejja u morru intervista jew x'ha. Ma kontx nifhimha, illum nifhmu. Jiena niftakar l-ant forum li jaffa issa. Kiet jarana issa fallutni. Li meta kien konna ġelnieh biex jidher fil-video ta' tudri megen, ma kienx faċli imma fil-verità kien għamilha. Eħe, però mbagħad, meta jiġi xi ħadd mhux se jiddejja jiftaħ il-video u jorjulu, qed tifhem il-video li deru fih. Li deru fih, eħe. Għaliex ħa pjaċir jagħmlu. Ok, għandna mistoqsija tal-aħħar mingħand Pauline. Wara nofsinhar tajjeb, rajnik fix-xena tal-mużika, sena ġdida, għandek xi pjanijiet għall-karriera tiegħek u forsi terġa' tidħol Eurovision? Ħa ngħidlek, ma nafx biex tidħol Eurovision, jiena persuna daqsxejn realistika ħafna. Jiġifieri meta tgħidli tidħol Eurovision diġà nkun rajt il-pat. U l-ewwel step it-tieni t-tielet l-raba jekkux feasible li jsiru, ġifieri il-Eurovision kif inhu bħalissa ma tantx tista' tidħol fih. Però mix-xena mużikali tiegħi qed nirrekordja songs ġodda, songs li ktibthom jiena, songs oriġinali, songs li ktibthom 15-il sena. Wow. Qatt ma kien iż-żmien idea li nagħmilhom ir-rekordjajt, bil-mod il-mod eħe. 2020 ħajkun? 2020. Il-kambi. Mela, isma, nistennik fuq Sibtek, għal nismu fuq Sibtek, ta? Tajjeb. Uwede. Deal. Mela, ħanibda brigali uħorajna kull il-fwiħal Antwan, għanna Regal Gazz il-Beauty Team, għanna rawsa tiħu Lynn Mant Antonella. Il-regal tiegħi għalik u hair treatment u blow dry biex tużaħ f'okkażjoni speċjali. Tajjeb, grazzi Antonella u koll li dati regal kulħadd. Għandi u koll, grazzi l-Dillens House of Kenya, the goodie bag. Thank you. Mux kannu li daw. Hello. Taġ, firmu sawwaqak. Għandek u koll il-Golden Rose, taw u koll goodie bag tal-makeup. Għandek u koll Ocean Beauty, għandek trattamenti joħra, grazzi Ocean Beauty Spa Academy. Għandek Fortune Al-Wayage, grazzi l-Lol Styles. Kif u koll Beauty Experience by MB, Romano Kassar. U grazzi u koll il-Tashmoon Caters, illi u koll tawna il-pajs. Lin, fl-axħar mux naqqa sawguri għal din is-sena. Għandek u koll il-telespettaturi tagħkom. Lill-familji tagħkom tiegħek u ta' Ġożmara u tal-udjenza hawnhekk. Napprezza ħafna l-ħbiberija vera u sinċira u li persuna jitrattak ta' persuna. Jiġifieri mhux jarak bħala numru, mhux jarak bħala kulur, mhux jarak bħala persuna li għaddejt minn esperjenza mod XYZ. Id-deċiżjonijiet li nieħdu huma deċiżjonijiet tal-mument. U ħafna drabi ma nagħmlux assessment u ma narawx jekk ħaddihom x'tajjeb u ħażin, eċetera, eċetera, ma nkunu tallimna xejn minnhom. Jiena nemmen li l-persuna qatt irid ikollu ċ-ċans tiegħu li jikber sakemm imut. Naqbel miegħek u grazzi ħafna, bewsa lik, ibqgħu magħna nkunu dalwaqt.